Kollox qed jindika li l-għajnuna tal-kola s-sena d-dieħla se tkun qed tiżdied għal 10 euro fil-ġimgħa. Fatt li ċertament mhux tajjeb għal businesses u lanqas għal familji Maltin Wowċin. Sostna dan id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia fejn flimkien mal-President tal-MEA Joe Bondin preżentaw stħarriġ li wettqu fost diversi kumpaniji fejn ħareġ fid-derx qiegħed jinkwieta lil kumpaniji fid-dawl tal-inflazzjoni li dejjem qed tiżdied. Mistoqsi minn Net News Joe Farrugia insista li żieda fil-kola flimkien ma' dik tal-materja prima bil-forsi li se tkun qed taffettwa liċ-ċittadin Malti għaliex pass bħal dak ikollu r-riperkussjonijiet tiegħu. Il-bniedem ta' triq wieħed jifhem li jkun konċernat li wara kollox meta jagħlgħu il-prezzijiet, kulħadd imur jixtri u kulħadd jgħidlek isma' jiena li kont nixtri qabel għall-istess flus naqas. Allura x'ħan nagħmel? Ħanaħdem iktar, ħanitlob għal żidiet fil-pagi iktar, sa' l-kola huwa mekkaniżmu illi jipprova jimmitika daqsxejn l-impatt ta' l-inflazzjoni. Ma meta tiġi sena bħal li jolilek imbagħad 10 euro f'daqqa naturalment hemm ikun xokk għal ħafna negozji f'Malta. U insista li l-MEA ma tridx li jsir tibdil fil-mekkaniżmu tal-kola imma li tintlaħaq stabbiltà. Għall-instant l-MEA qed tirrakkomanda sabiex għal-2024 iż-żieda l-għoli tal-ħajja tkun kostanti għal 5 snin li ġejjin u li tkun mhux inqas minn €2.50 u mhux aktar minn €6 fil-ġimgħa soġġetta għal reviżjoni wara 5 snin. Di li qed tinkwieta ħafna businesses li diffiċli tippjana f'sitwazzjoni hekk fejn għandek kollox qisu qiegħed jiċċaqlaq. Okay, allura hemm stabilità għal businesses tfisser stabilità għal ħaddiem ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Intant mill-istħarriġ imwettaq mill-MEA ħareġ li aktar ma jkomplu jinħassu l-effetti tal-inflazzjoni madwar 50% tal-parteċipanti qalu li se jitfgħu parti miż-żieda fuq il-klijenti fil-waqt li 22% minnhom saħqu li se jitfgħu il-pis kollu fuq il-konsumaturi li tfisser żieda fil-prezzijiet. Joe Farrugia spjega li ma nistgħux nassumu li kulħadd se jintlaqat l-istess dan kif saħaq li 85% tal-kumpanniji parteċipanti spjegaw li se jkollhom impatt kawża tal-inflazzjoni fil-waqt li sissa aktar minn nofshom staportew id-daqqa. Madankollu 45% żiedu il-prezzijiet. Barra minn hekk 64% tibassru li se jsofru daqqa fid-domanda 12 xahar li ġejjin bl-aktar imħasbin huma dawk li jaħdmu fil-manifattura kif ukoll fis-settur turistiku. Fit-turizmu wkoll, fit-turizmu jekk inti għandek ħajkollok nies madwar l-Ewropa pereżempju, illi minħabba l-prezzijiet tal-enerġija, minħabba l-fatt li qegħdin jaffordjaw inqas, pensjonanti li jmorru on holiday, illi jgħidulek isma' minn xi ħannaqsu. Ħannaqsu mill-heater fix-xitwa, jew il-holiday ta' 8 ijiem ħanamlu 5. Jew ħannaqsu l-ammont li nonfqu meta mmorru nżuru pajjiż. Jew ħaniddowngradejaw l-accommodation tagħna. Allora dik allura taffettwa b'mod indirett lilna wkoll. Fil-waqt il-maġġoranza tal-kumpaniji insistew li se jagħmlu minn kollox sabiex iżommu l-impjegati tagħhom magħhom minkejja kollox.